Matul il-laqgħa li tellat fir-razzett l-antik ħal-qormi kienu ppreżentati l-kandidati żgħażagħ l-elezzjonijiet lokali tal-ħal-qormi, is-Siġġiewi, ħaż-Żebbuġ, il-Ħamrun u l-Marsa. 25 kandidat li l-maġġoranza tagħhom huma kollha kandidati ġodda f'isem il-Partit Laburista. Nista' ngħid li r-rispons kien kbir ħafna u anka minn f'dawn l-aħħar jumej resqu numru ta' żgħażagħ ġodda u għandna wħud minnhom li se jkunu qed jikkontestaw u għalhekk jiena ninkoraġġixxi l-aktar żgħażagħ sabiex jersqu jkunu attivi fil-komunitajiet tagħhom bil-Partit Laburista jappoġġja l-kandidatura tagħhom bħala kandidati għall-elezzjonijiet lokali ta' Marzu li ġej. Il-kampanja Start li kienet imnedija mill-Forum Żgħażagħ Laburisti qed torganizza numru ta' attivitajiet biex tlaqqal lil dawn iż-żgħażagħ mal-organizzazzjonijiet tal-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Matulhom, il-kandidati jispjegaw ir-raġunijiet għalfejn iddeċidew li jinvolvu ruhom fil-politika lokali u jfissru l-ħeġġa biex iġibu l-bidla fil-mentalità fuq bażi lokali. Matul il-laqgħa tal-ħamis filgħaxija, spikka l-punt li trid titnaqqas il-burokrazija fuq bażi lokali għaliex din qed tnawwar il-fiduċja taċ-ċittadini fil-kunsilli lokali tagħhom. Tkellmu wkoll id-deputati tad-distrett kif ukoll il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi.